Akkużi għawija, ibsa diretti fil-konfront tal-mexej Laburista akkużi ġejjim mill-kamp laborista stess. Propju minn deputat li ilu jiġi elett ferba leġizlaturi, id deputat Laburista Adrian Vassallo. Jina li jinti tajjar, a standing MP, illi dejjem tala comfortably, u sempliciment aġdana kellu a free vote, e vota kontra divorzi, u ta' tattakkaħ fuq il-television dak il-mod, jena ma nasuċi moderazzjoni, jena seb dik jgħa kommunizmu. Ja, jgħu brek? dittatorijat, so, Dittatorijat? kif najt jgħu kalla jgħu Kif ġajt jar. Fl-ħarġumati ta' Pipe Pedrin Vassallo dikjara l-mux se kontesta l-elezzjoni ġenerali ma' l-Partijit Laburista. Il-Deputat Laburista jisostni l-Partijit Laburista immesċi minn Joseph Muscat għandu bis skop wieħed. Tell-lum l-enfasi miex għada fuq il-kelma partit, l-enfasi għada fuq il-kelma moviment. Movement tal il-movement huwa di għajm waqa l-għvern nazjonalista minnin, għan bat-taraw, That's di Ejdrin Vassallo għamel dawn id-dikjerazzjonijiet waqt il-program Bondi Plus, Vassallo stqarru koll il-partit laburist għandu jibdell l-strategija u ma jibqa jahbi l-proposti tiju. Ejja nibdaw nejdu, isma' se nagħmlu hekk, s nagħmlu mek, se nagħmlu hekk, se nagħmlu Għal Adrian Vassallo il-Grupp Parlamentari Laburista qed jiffunzjona bħala rubber stamp. il grupp Parlamentari it's tmur, it's rubber stamp ta' dak li il-leideru. Adrien Vassallo jsostni li mux komdu jaħdem f'dan il-Partit Laburista. Kif il ġejt trattat u kif huma miexi l-affarijiet. Fil-konfront tal-mexej laburista, Adrian Vassallo l akkużi ta' diskriminazzjoni. il partit mus-sanaj Joseph Muscat, il partit mu qed għet jimxej tal-level playing field ma' kolħat. U dim dawn l-akkużi ser jissimi jider li jissa l-opinjoni pubblika tistenna istenna reazzjoni tal-mexej laburista Joseph Muscat.